Il-bank APS ħabbar li matul 2025 reġistra prestazzjoni finanzjarja qawwija bżieda sostanzjali fil-profitti u tkabbir konsistenti fl-attività bankarja tiegħu. Ir-riżultati finanzjarji juru li l-grupp għamel qliq qabel it-taxxa ta' 56.5 miljun euro, żieda meta mqabbel ma' 23.8 miljun euro irreġistrati fl-2024. Il-bank waħdu irreġistra qliq qabel it-taxxa ta' 26.9 miljun euro. Il-kap eżekuttiv ta' APS Bank, Marcel Cassar, għalli minkejja l-isfidi ekonomiċi u ġeopolitiċi globali, il-bank jinsab f'pożizzjoni finanzjarja b'saħħitha sabiex ikompli jikber u joffri qliq akbar lill-azzjonisti tiegħu fil-futur. Dan it-tkabbir qal kien hemm anqal minn żieda fit-dħul u fit-tranzazzjonijiet flimkien ma' tnaqqis fl-ispiża tal-finanzjament. Għat-tieni nofs tas-sena rajna pick-up fl-attività fin-negozju, bdejna nwessaw il-margins tal-imax tagħna, ġifieri wessajna ħafna u kabbarna ħafna l-income tal-bank, il-redditu tal-bank, u dana kienet xi ħaġa li konna qegħdin nantiċipawha. Waqt il-konferenza ntqal li jidħul net mill-imax żdied b'20% u laħaq 78.7 miljun euro, riżultat ta' aktar attività fis-self u bidliet strateġiċi fid-depożiti tal-klijenti. Fl-istess waqt id-dħul operattiv tal-bank żdied b'8% għal 89.3 miljun euro, waqt li t-telf mill-assi naqas għal 700,000 euro. Il-proporzjon tas-self li ma jitħallax mill-klijenti niżel għal 1.4% u jinsab fl-iktar livell baxx li qatt inkiseb mill-bank. Il-pożizzjoni finanzjarja tal-bank komplet issaħħa wkoll bassi totali ta' 4.6 biljun euro u depożiti tal-klijenti li skorrew l-4,000 miljun euro. Il-bord tad-diretturi ħabbar ukoll dividend net finali ta' 7.4 miljun euro, illi jfisser li tqassim totali għas-sena se jilħaq id-9.2 miljun euro, l-ogħla dividend illi qatt tqassam mill-bank.